Il-Gvern qiegħed jaħdem qatih sabiex titnaqqas il-burokrazija, jiġi xprunat l-investiment u jiżdied it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. L-involviment tas-settur privat mhuwiex lussu imma bżonn u għalhekk il-Gvern għandu priorità li joffri l-opportunità lil privat. Iżda mbagħad irid ikun il-privat li joħloq l-opportunitajiet u x-xogħol. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat meta kien qed jindirizza attività tal-Kamra tal-Kummerċ. Joseph Muscat wera x-xewqa tiegħu li jara lil Malta fuq quddiem fl-għażla ta' investituri Ewropej u internazzjonali. Il-Prim Ministru żied jgħid li s-suq Ewropew huwa l-ikbar wieħed għal pajjiżna, imma huwa importanti li nkomplu nħarsu u naħdmu f'ekonomiji emerġenti. Fid-diskorsi tagħhom, il-Prim Ministru u l-President tal-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija David Kurmi qablu fuq diversi punti, fosthom li kemm il-Gvern kif ukoll in-negozji għandhom lan li jkabru l-ekonomija. Barra minn hekk qablu wkoll il-Gvern għandu joħloq l-ambjent neċessarju sabiex in-negozji jkunu jistgħu jaħdmu bl-aqwa mod. Rigward dan tal-aħħar, Joseph Muscat enfasizza fuq kif il-Gvern qiegħed jieħu l-irwol ta' intermedjarju sabiex jitkabbar l-investiment privat f'pajjiżna. Qablu li ċ-ċavetta sabiex jitnaqqas id-deficit mhuwiex li jkun hemm miżuri ta' awsterità, imma tkabbir ekonomiku. Muscat wera s-sodisfazzjon tiegħu li ftit xhur biss wara l-elezzjoni ma hemm dubji fuq il-proġett tal-Power Station u traħħis tal-kontijiet għaliex il-Gvern huwa ċar fil-ħidma tiegħu u fil-possibilitajiet li toffri l-ħidma mal-privat. Kurmi faħħar ir-reazzjonijiet pożittivi li rċieva l-Gvern għad diversi sejħiet ta' interess li għamel għal numru ta' proġetti.